Snart koll för sms för Hamza Zersta och heter Erba Dissa Dissaba med chansen att till på Hafnar i Regali. Palma Namlo, för bidot här program, Flimkin Mal Maestro Tana, vinnarna Atta och Nek. Flimkin Mal Mistida Residenti, att ni referi al James Aquilina, Palma Tafu. Residenti, Residenti James, Jesus. Mwaqt il-program tana, l-luman na xarba oħra, naf, nishtiq najt grazzi ħafna, ħafna minnkom li qegħdin attenti anke, qed tikkorrispondu fuq il-paġna Facebook u qed tgħidulna riċetta u danna verament neħdu pjaċir dak li jagħmel James jagħmlu minn qalbu anke sabiex anke intom titalmu u anke tistgħu timpressjonaw meta jkollkom il-mistednin id-dar, hux vera, James. Illum għandna xarba oħra hija partikolari waqt il-programm tagħna, anke riċetta tagħha, illum b'isem ta' Elder Flower. Elder Flower, sabir. Mela, għanna sawa s-sirib tal-Elder Flower. Elder Flower huwa fjuri. Sawer għallajt l-ek barra. Rost, għin ma tħobbux s-sawer. Le, pero, kollox ħob niprofa, ġejnzin, kollox ħob niprofa. Sawer, anyway, li fil-xol tagħna. Għanna whisky sawer, brandy sawer, hemm ħafna sawers. Meta tgħid sawer, xi ħaġa bil-bilanċ ta' bejn sweet. Ekku, ovvjament jintużaw ħafna ingredient illum ħarwin. Jekk tmur lura, dan konna nagħmlu aħna ġifieri konna nagħmlu l-lumi u l-abjett tal-bajt. Imma l-lum isibu l-estex illum ma tistax tuża l-abjett tal-bajt fil-cocktails. Fid-drinks jiġifieri. Mbagħad għandi l-ġin. Ġifieri għandi l-ġin sweet and sour u l-Elder Flower syrup. L-Elder Flower huwa magħmul mill-fjuri. U mbagħad bħala garnix hawnhekk għandi wkoll l-arranġ ta' Malta li hu waħdar, tajt waħdar u marinajtu bis-cinnamon. Issa ġejjer mill-ħid bix-xitwa. Żgur għandu toma. Għandu toma. U hekk għandna l-istar anis. Star anis huma dak l-ingredient li jagħmlu l-anniżet bih. Ok. Ġifieri għandek it-toma tal-anniżet ukoll fi drink. Interessanti ħafna, aħna xedna s-silb diġà biex tazzi, u ġvera tazzi partikolari bħal soltu ma jonqos. James, illum. It-tazzi għax kombinazzjoni u kera xixra għax xarba li għanna l-lum? Jixra għax xarba tal-lum u plasek u ma l-istil ta' tazzi li xopin. Proset ħafna. James, jina grazzi għal direzzjoni għankunu edin insegu dak li għattam l-inti minn uftitu għan nerġa nġi biex ndu u dejn il-xarba. Intom, moqdu attenti għal ingredienti, samun natnejn, staw tirpu, the master of mixers, grazzi għal James. U bħal ma tilkom għadċenajt fil-bidu ta' program tana, illum għanna erba komiċi waqt il-program tana, erba mistednin għanna kusse nxili insib irkabtu ma dawn l-erba pilastri li juma bil-edha fħalissa. Kif intom kolla sew? Għandu mu għaw. Bdejna. Skuza, għax għassajt nikom. Għax għassajt nikom. Għax għassajt nikom. Normalment. Għax bil-mot. Għax għassajt nikom. Għax Rocky. Anka ta' fil-fat Rocky. Rocky, għara da' Rocky. Sa' sejtna jek jaħnix kollox sew. Għan introduċikom. Fuq inna ħat-allementi għaj għandi l-il Augusto Kardinali u l-il Tony. Monsignor. U fuq inna ħat-a xellu Kardinali Monsignor. U l-il Agnes Pandolfino. Kif għana kollox sew? Tajjeb. Grazie, t-dinġi. Isma, ħare. Vera għawin. Għandu mu għaw. Isma, ħajja nibdew naqra kalma, mux ħalli natu naqra ċaħ. Kalma. Imma jina minix kalma, s-solu ta' men. Isma, nifti. Isma, ġeb s-sġu għadajna. Ġawni ċaħ. ħajik berna, roħra, ħajik berna. Isma, peppi għatin għosni. Xidu għajja ta' program. Isma, nifti. Pan Peppi. Mela, kemmu diffit jiba? Dil-ħarza ma nistax. Lex, kelli spotlight fajnija, pala ħatattiri. Mela, isma u nifti. Kemmi diffit li l-lum għaw intom, u kovjament kullħat jaff li intom, tkunu għan biex tferħu n-nis, pero kemmi diffit li biex tferħu n-nis? Mux faċli. Mux faċli. Fil-fattina mux ek noħda, aħna għanna responsabilta kbira li jekk ma nferħux n-nis, jikunu għedin noqsu. Għax aħna li għedin għawek u ħafna oħrajn li mhux qed jidhru llum. Għandna dil-kapaċità li b'kelma anke b'mossa nafu nqanqlu ferħ li ma jiswinix flus. Allura jien nħoss li jekk ma nagħmilhiex dik ikun qed nonqos minn xi ħaġa li ngħatajt lili ma nafx għalfej u mhux il-ħadd ieħor, mela jien għandi dmiel li nuża' u nuża' fit-tajjeb. Ron, ovvjament inti kulħadd jaf inti preżentatur ukoll mhux tamil komiċ da' biss. Kif, ovvjament, kultant t-rissib il-bilanċ li huwa diffiċli ħafna probabilment, għax lan t-tkun karattru
t-esprimi l-komiċità, jisak, ikun hemm ħinijiet fejn ti tiżżomm verament serju. Kif jiena xilek? Jiena naħseb, jien kalfat li jien ngħid jiena naħseb diġà wadi. Doża ta' bejn it-tnej, it-tnej jagħmlu tajjeb il xulxin, ġifieri fuq il-palk. Għandek li tinterpreta karattru sabiħ, però waqt li tippreżenta programm, jekk għandek dik it-toma li hija ftit light, naħseb illi tgħin biex tikkomunika. In-nies ikunu rriduha. U kif qal Awgusto hija sabiħa, hija diffiċli, imma hija sabiħa ħafna. Il-fatt li tista' tferraħ in-nies u jiena nifraħ magħhom, ġifieri ngħid il-verità, nieħu gost illi qed ngħaddu siha żmien. U jalla ikun hemm aktar momenti bħal dawn. Ovvjament jiġu momenti fejn peress illi aħna parti mill-ġurnata tagħna li nferħu n-nies, jiġu ġranet fejn tkun iktar diffiċli, tkun iktar challenging. U allura hemmhekk vera napprezzaw iktar illi l-udjenza tieħu gost b'dak li nagħmlu wkoll. Ekku, Agnes illum hija l-unika mara. Ma t-tirġili għanna, tiġbor il-nisa kolli, viva, tiġbor, the power, force power, jew whatever. Il-ranġana għaxħari. Il-ranġana għaxħari, jaxħi il-lajt sa t-jamxu li għajnija. Egnis, minn jafka mis sibnis, fitri, u jajdu l-ek għajdinna ċajte u ġaġek. Kif toħod għadi? Mela jen tadda. Le, minn tiġ tadda. Imma ċaffari jibda. Imma ċmani, minn ti tħob tajdu ċajt, le? Ma mux jen tadda. Le, ħanini, le, ma tarax. Le, inti tħob tajt ċajt mux jen tadda. Le, nħu gost naran nisjiet ku. Tħob id-daħħa, naħi. Ejwa, nħu gost naran nisjiet ku. Vera, taf, kam nħu pjaċir, vera. Uj, minn... Ġara. Għalek pappagala, du għandek. Pappagal kelli. Naħseb toħti għettej. Toħti, ma kellix pappagal. Ma tħobx għannimali. Ma kellix pappagal. Inti timżam il-pappagal li le? Safejna fjenjo le? Għara vera jivvintaw tanni jisem barra. Għax imma nafċej minn da fejk mjus, hej. Ma jimna li għalli timżam il-pappagal li inti? Ma nafx minn għalli. Jinek għalli. Ma nafx minn għalli. Timżam il-pappagal li. Le. Fir-realta, inti timżam nxħaġa ton. Jien eħe. Mill kontijiet? Għax fil-fat kelli nirti għal-letterbox? Għax nuhu kuj xok ejat. Isma, Niton, xtib ta' komiċità? Top ta' sprimi, jow taħdem? Bħalma għalu t-let kollegi tija, jaw, uħbib tija fil-fat t-let tal-juma, miex faċli li u jieħed id-daħħa. U nixin namil appellaw, illum għaw t-tilajn ħafna zaħza għandhom talent kbir, illi għax talaw fuq il-park, jipretendu li jridu jidaħqu mill-ewel. Jina bdejt parti serja. Titla fuq il-park bil-mod, it-tara x titilaw skaluna skaluna, tarġa tarġa. Issa x-tip ta' komiċità, hemm diversi tipi ta' komiċità, jiddependi wkoll anke l-udjenza li jkollok quddiemek. Kultant l-udjenza stess tittestjak meta tkun fuq il-park, ngħid joke, ngħid din ma ħadujiex ma ġiex ngħidha, nimbarka fuq xi ħaġa oħra. Hekk tgħid xi ħaġa oħra u nies ħaduha u daħħu, mhux li tirrepeti lilha, imma tgħid mela allura dan l-istil qed jinżel tajjeb. U dik hija xi ħaġa li lilna kollha tiena sodisfazzjon u bħalma qal Awgusto nibqgħu għaddejjin biex dan hawn talent sal-bambin tawonna biex inħadmuh mhux biex naħbuh taħt il-madwar. Aħna aktar tard ukoll illum waqt il-programm tagħna se nkunu qegħdin nagħtu erba' kelmiet il-grupp A u l-grupp B. Biex jamlu n sketch fu driq pa għemmek, għantu għom erba kelmit, intom ovvijament ma tafu xinu ma l-klim. Għal, ne mu miex tqal tal-klimit, vera ħfif, ma mux għal. Kienu ma fu l-kart, għamlu sketch, ija. Ma minn jina ma għagni. Iva, għandek grupa, maron, grupa, Awgusto Matoni. Grupa? E grupa, jow grupa, mu xorta għazan li trik. A, trik, għal-egnis. Għal-egnis, tajjebek. U għahna b, għal-b. Ismani, meta kienet l-ewel darba li ħdimtu mhux drama, komiċità fir-realtà. Meta kienet l-ewwel darba tiftakru? Tajjeb qajjajt li niddaħħa. Inti taddaħ ma ddaħħa. Inti ddaħħa n-nies. Mhux inti taddaħ, iddaħħa n-nies tajjeb. Jiena bdejt tard pereżempju fil-komiċità. Il-karattru jkun fik, ma biss. Ħafna minn sħabi li kienu jafuni żgħar, żgħir, ma jafunix para kummida, xkont toqot ħafna l-ura jien. Tibda mill-iskola di, ma konċ wieħed li kun ma nħuġ pieċir noħroġ frontliner. Jien per eżempju niftakar l-ħafri għommi missi, kien ikonna xi operetta, jew jekk għom tiġux tarawni ta' għax jekk narhom nimmuta. Jekk jiġu joqgħdu l-aħħar bank ma narhomx. Imma inti per eżempju Awgusto anke mhux fuq il-lum. Imma llum, llum.
Illa se kemi li l-izzaw iċti. Vera tobok. Ma dak tisti għaj dela thank you. Ta' xiex. Ta' li ma dak tisti bis saħħa tagħhom. Ej, tejku thank you, xe tismarar it-tifla. Oh, vol. Ikkol. Thank you. Le, ej, titmalili, doni. Ej, jemmel, dona thank you, mela sawa għatlik. U jinnit balkonjata, jadda laħħa. Roċ, kienet l-ewwel performance? Kif għal Augusto u anke Tonio? L-iskola ta' Dekali, jekol darba s-semmi. Le, ma x'nifetri għalik? Għamilek ġadda. Dak ta' inspirazzjoni, għalik u Jina għal-bizzar. Introduċini s-sujġet. Veru, kont nistħinu l-subajja fil-klassi. Vera? Salem, ma seċ kem jgħid. Għalin kiex fil-boro, ma' għru, għal u veru, u xie xaħġa zaħra. Ġen, en wahda ta' fekka t-xerri. Iġi firil. Li, lek li, li. Dik issa kelma wara jen. Mentom ma jafx, hi, għad-direction ta' għal-direction. Eknis, eknis, xie dejjek fin-nis? Aw, hi. Xie dejjek fin-nis? Jien naf, asnaf, ta'. Jien għal nħobb il-kulħat, ta'. Vera. Bejnit, nuj dejjaqni, ma' nsimma. Semani, te? Le, għat ma' semani. Intant inkomplu bil-program ta' għana. Mela, għaddu pjaċi, għafna. Mela, ġajt inti għaddi. Insolta, xissolta dajem inni ġi. Issa, batna tilkom wara. Imma wara li tamlu skeċċa, xant kom erba kelmit kull wieħed. Uħan irpu ġaġa. Uħan irpu, skulli ħat irpu. Tu safra. Ismandel u għaxin da roza. Ismandel u għaxin bjaxin. Komplu batu l-SMS-is fuq 5-0-1, erba, 9-7 bċanse li tirpu. Ħafna rigali waqt il-program tana bħal ma namlu kunnajda. Isma niftit. Iqpaw bil-edemek, għax issa ħna dwar ftit spettaklu, għajkonna aktar kant waqt il-program tana. Għanzi matnew, għanzi matnek, għanzi matnek biex kant inti. Imela. Imma tafu li għustu il-kanta. Kanta ma bicċa. Ma d-nix. Iw kol, vera. Ma l-korijiet. Ma imma kanta. Veru, bariton u inti. Bariton. Aħna sanaddu. Aħna ċaħġa dak xin sanad. Isma niftit. Aħna sanaddu. Aħna sanaddu. Għara vera mjora. Aħna sanaddu. Aħna spektaklu. Mamma mia. Sara Mikallef. Inħallu l-mikrofonu fideja għal-aktar kant. Tlaqna. Before you know, so why don't we just play pretend like we're not scared of what is coming next? We're scared of having nothing left. Look, don't get me wrong, I know there is no tomorrow. Is if this is my last night with you, hold me like more than just a friend.
And since you're the only one that matters, tell me who do I run to? Look down, get me wrong, I know there is no tomorrow. All I ask is if this is my Interpretazzjoni mill-aqwa emmek All I Ask. Grazzi ħafna Sara wkoll li kienet magħna wkoll waqt il-programm tagħna. Aħna inaqadna waqt li qegħdin intervistaw ftit il-komiċi. Aħna rġajna inaqadna ma' James, ħalli nkomplu x-xarba li għandna llum. Mela, James. Nerġgħu forsi nfakru anke l-ingredjenti. Mela, għaddamna 3 centiliters gin, għaddamna 3 centiliters sweet and sour mix, għaddamna 2 centiliters elderflower syrup, għaddamna l-arrange, garnish, li fih s-cinnamon, u għanna u jekk ukoll l-istar anis, l-istilla tal-anizet. Tajja. Xeħlew. L-istilla qed tifflowtja fuq il-larinċ li inti ħsibt qabel u kollox vera. Dak l-larinċ imqaddet għandha. Eżatt, proset. Dak tagħmlu fid-dehydrator u forn u sajru. Aha, fil-forn? Fil-forn tagħmlu s-sinnamon. Tagħmlu x-sirip. Jiena nfakkarkom biex intom tibgħatu żewġ ingredjenti minn dak li għamilnalhom biċ-ċans li tilbu The Master of Mixers. Inħa ngħid grazzi lil James li għal darba oħra ngħaqad magħna għal sibt ieħor issa jekk il-bambenari trid infakkar li Simply J m'għandniex programm. Però mbagħad aħna nerġgħu ninaqdu magħkom is-sibta wara. Però qabel ma mmur aħna se nagħtu 4 kelmiet għandna lil Ronald u lil Agnes santuhom dawn l-erba kelmiet. Għandna banju, orok, qasel u laser. Irġi għamnunna sketch dawn l-erba kelmiet mbagħad għandna it-tim ta' Augusto u ta' Tonio għandna sodda, gas, felfel u banana. Għanaw se joħroġ minn dawn l-erba kelmiet għal kull tim. Minn hawnhekk ukoll nixtieq nirringrazzja lil Delicata Wines u Horizons għar-rigal li nagħtu lil Misnedin tagħna, lil Lil Petroni il-fotografu residenti tagħna, lil Dura Sel batteri uffiċjali ta' Entertainers, Finest Call Mixers, Eva Gardner prodotti tal-makeup, Chefai Formulware għal il-bisi tiegħi u tal-mużiċisti u Herleb għal ċari kif ukoll lil DBC Bank Hotel and Spa u DB San Antonio Hotel and Spa. Grazzi l-dawn l-sponsors, the entertainers, jissuġġerixxi lil dawn, nisba taklu jkompli pa' hemm.
Nilqawkom lura fil-waqt li ntukom il-kumplament ta' sara ta' tajba li spettaklu jkompli u kif wednikom l-erba komiċi li għanna maħna l-lum santuħom sketch, santuħom erba kelmit biex kumman bati daw ruħ sketch u l-ewwel ma' għanna l-Agnes u l-Ron għanna tajnijom erba kelmit li huma banju, orok, laser, asel. U challenge! Għajib għajib li li nkom. Stenna naqra, għantella u l-ħin, sur direttur. Dix minuti hi. Għandkom dix minuti bil-ħin. Dix minuti. Jgħat il-ħin wieħed, tnejn, tlieta. Isma Ronald, ġej il-miliet hi. Kif għat li Ronald daħħatni, sorry. Mux Ronald jismek. Mela x'ismu da, mux Ronald. Ejjax! Għadu ma talaqx il-ħin, orra. Tarrej, tarrej, ġaw nibdew. Inġabar, ejja! Inġabar. Kważi stordejt. Ara? Veru, teħsk, tlaqna. Ħadċi koktejlin? Le, maħħaċ, laqax xej, tlaqna. Fejn u d-dix minuti, ok. Isma Ronald, hi, wasal zmin il-miliet, u wasal lek il-banju. Ja, marzu. April, mill-lister, u? Mejju, ġunju, lulju, awwissu, settembru, ottu, Wasanna! Wasanna l-banju, imlejt u lek hi, imlejt l-ejala, boħok fija. ħajasla, imlejt lek il-banju, għamiltu lek birrawa, wek, morit xolli ħasel, inorok sew, bat kif tlesti namil lek masaġ blase. Le, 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 aħjar le, aħjar le, għalix, għadni għamilt il-laser u għandi ġismi bimli il-pore miftuħin u nibżel il-asen jitħolġa fija kollu, aħjar le, le. Għafaj mort għamil il-laser fisċit u għamil palissa ma jidir xissu. Għalix bil-Malti kienem l-offerta tal-Black Friday tħallas nof, so jgħamil ek kollu. Allora, Alla morta ħasel minn armaħad banju maħmuġ. Le, mela baħsel imma metti ninħasel, ħabur ninħasel. Għani ġemijak ħanara. Le, irġib da mill-bidu. Ma minnum da kull maħad, għani ripetu. Għawa, għani ripetu għam il-bidu. Jannar, frar, marzu, april, meju, ġunju. U bizzejiet għam minni taħna hi. Wasanna. Wasanna, wasanna, għammaru l-banju hi, mur hi. Mur hi, mur. Ciao, hi, ciao. Għazzaw t-minuti. Għom applaus, għom applaus. Ron, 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 ija, le, kolla, kolla tu. Vera tu għomma lajr, infatti. Għattom, fil-qas minn zoċ minnuċi. Jina s-sinistri, Is-sintom għanamlu Changing of the Guards, eh? Irridu l-Augusto. Issa di minn jivvota, minn jirbaħ. Issa, il-telespacciaturi. Il-tim ta' produzzjoni jivvota. U jara minn mar. Prova ti tkellimx fuq. Għandkom il-sinċa xintom għandkom zon il-props. Ma tistax tajta. Serja, serja l-bicċa. Sodda gas. U rritin fakkar illi fil-waqt li ntom tkomplu dubatu l-SMS fuq 5-0-1 erba 9-9-7. Importanti li najdu dan, tal-istajja. Tafkem inti kraħm il-bġi. Għatma għalule. Għalek jadduk mil-bot li l-ek. Għalek għatma għadu l-close-ups. Għanajdilkom l-erba kelmit illi għandkom intom. Uma, sodda, gas, felfel u banana. Tajjeb? Ġeja tagħna. Inħallu team de Augusto u Tonio, il-banana fidejkom. Fidejna. Ħallilna l-banana fidejna. Anka l-filfel? Xin trid nibdew, mister? Tara qegħdin. Ajma! Ajma xuġieħ, profs! Għajd li Augusto, xin titħoss, xiġralek? Eh? Xin titħoss, xin, l-uġieħ fejn qiegħed? Min? ħatoħnoqni. Fej, et juġak, xin titħoss? Inħoss, uġieħ kbir dot. Fejn, ma fejn? Għaw, fil-darsa. Għannara. Aħ, li għax, sibtu ħalqi. Għawnek? Għawnek? Uġemmek, ħalqi għatlek. Għawnek, għawnek? Għaxwen, ek tal-lam. Aħ! Emme, għawnek? Le, dinna ħad. Edinna ħad? Ejma, għawnek? Għandi mikrobu. Da zgur. Da kif se neħles? Id-darsa. Id-darsa. Insib lek rimedju li fiq lek fiz minn 5 minuti u ma jisbik assolu ta' menċej. Mela, l-ewel net, tibur toqot fi s-sodda, minn dut. Minn dut? Minn dut fi s-sodda. Waħdi? Waħdek. Il-number 2. Number 2 la mela fit-tojn. Tiħu zewċ nifsijiet gas mit-ċilindru. Tal-gas? Tal-gas, lok il-lopju. Biex traqqat il-mikrobu. L-istordiħ. L-istordiħ. Ejwa. Il-number 3. Il-number 3. Aqbat filfel. Filfel dak l-aħmar. Dak l-aħmar, li jaħraq. Li jaħraq.
اتطور جوليان هاودو الفلفل بافي هاودو فلفل الباتينا الباتينا وما تقبض بانانا كيف تكون تكون دريتا اكثر من اللي ماوجا ما انا بانانا دريتا ايفا وما تنسى سي شادينيو هرك ما تعرفش اسا يجري اللي ياكل ميكروب هو راجل وما دافي جون في المكان البانانا صار في ثليتا في ثليتا ياك يكون مرا صار في اربع جفرت سطعة خلت الفلفل مال بانانا انهلت الفلفل مال بانانا مال بانانا ويد لك في ادخل سلوجي وندارسا فو الدارسا ومن بعد اللي يجريو الميكروبو يستور دي بالغاز اه شخين يشم الفلفل ياتس ياتس شخين ياتس يزقو فوق البنانا ايوه يخبط من الدرسه الاهرى ويخرج من هلا ايوه ونجي هي يدي لك ايوه بروس دون والهنا دون هي تاعي بروس انت بروس اثنين برافي اثنين برافي ما نفسك كيش كاباسيتا اللي تعملها فين اسخين يو في سارين احنا كنا هما ابزو هنا ما تشجيني لو ما بلانسيا في بلانسيا امليتو امليتو الهي بابا تراتسي انت اسمعوا لينا من هناك في 70 تابلوزون هيدو كوم Grazie immensa lì. Da sé, da sé, da sé. Noi due attenhasel al del quarta. Al del quarta, e sta in quarta. No, ma ti compagna che san dumo, o sei resti mai resti. È vero, è vero. La ti ho piaciuto, la ti ho piaciuto. Che se ne messi a noi, grazie. Le Legnes Pandolfino, grazie Agnes. Thank you, Giovanni. Grazie Ronald, grazie Augusto, grazie Antonio. E na domana un sgur, e le ferho lilkom l'edin e segu il program ta'na ta'l-lum. Ahna najdu grazie u koll il-Horizon. U l-delikata għal-legan li ħanatu, ovvjament l-mistidni tana, il-komplementa weekend it-tajab l-kom u koll. L-kom u koll. Grazie, grazie ħafna. Fil-waqt li jintom l-edin nissegwu l-program tana, komplu batu l-SMS fuq 5-0-6-4-9-7 bitċansa li tirbu ħafna legali kif ħanamlu koll. Propju issa vodri ibatu l-SMS, ibatlu jew tiklu batunna il-kummenti tagħkom biċ-ċans li tirbu ħafna regali. Aħna fil-bidu tal-programm fi kien Maestro intilgħu tliet numri u mbagħad nagħmlu kuntatt magħkom. U hekk se nagħmlu issa Maestro wasal il-ħin għal kompetizzjoni!